4 ijiem wara l-Għid il-Kbir kull sena mijiet ta' persuni ta' kull età jinġemgħu fiż-Żejtun u f'Marsa Xlokk biex ilkoll jiċċelebraw il-festa ta' San Girgor, inkluż bl-attivitajiet tradizzjonali fiż-żewġ lokalitajiet, inkluż blana, lob tat-tombla, ikel u xorb f'atmosfera mill-isbaħ. Bħala parti mill-programm kulturali u folkloristiku marbut ma' din il-festa, ittella wkoll kunċert fil-Knisja ta' San Girgor fiż-Żejtun minn Kor Malta u saret il-purċissjoni tradizzjonali mill-Kappella ta' San Klement sal-Knisja ta' San Girgor. Hawnhekk il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli attendew għall-attivitajiet relatati waqt li daru ma' dawk li kienu preżenti. Minn hawn l-attivitajiet issoktaw aktar tard fir-raħal tas-sajjieda kif trid ukoll din it-tradizzjoni antika. One News terraq max-xatt ta' Marsa Xlokk fejn hemmhekk tkellem ma' ta' persuni preżenti li l-koll qasmu magħna kif propju qattaw dan il-jum u għaliex hu daqstant tal-qalbhom. Is-sena huwa bħerqa kbira għax iġib ħafna kummerċ, in-nies tkun qed tistennija u hawn ħafna turiżmu u ħafna turisti jieħdu pjaċej fija. Issa sabiħa ħafna li tħalli ħafna liħ ġew Marsa Xlokk. Kull sena niġu iwa nduru l-monti, bat noqogħdu hawn mal-familja nieħdu xi ħaġa, tradizzjoni ta' kull sena. Din festa ta' Malta kollha, minn kull imkien jiġu n-nies hawnhekk dejna da. Jiena dis-sena vera stennejta għax is-soltu narma, ma dis-sena ma rmajtx. Allura kont bil-ħerqa li niġi hawn.